Fit-3 ta' wara nofsinhar tingħata sentenza lil Josette Bickel ta' 42 sena mill-Belt Valletta li nstabet ħatja bit-traffikar u possess ta' droga waqt li kienet il-ħabs. Hija nstabet ħatja fuq żewġ kapi ta' akkuża dik ta' traffikar ta' eroina fil-ħabs bejn l-2006 u l-2008 u li hija wkoll riċediva b'żewġ sentenzi. Fil-11 ta' filgħodu l-imħallef Michael Mallija beda jisma' trattazzjoni tal-partijiet fejn min-naħa tagħhom resqu s-sottomissjonijiet fuq il-pjena li għandha tingħata Bickel. Il-prosekuzzjoni qed tgħid li Bickel għandha tintbagħat wara l-ħabs filwaqt li d-difiża qed tgħid li din m'għandix tintbagħat iktar minn 6 snin ħabs. Wara li sema trattazzjoni l-imħallef Michael Mallija irtira mill-Kamra biex fit-3 jagħti s-sentenza tiegħu. Id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jappella lill-Gvern biex ma jużax fuel li jħammeġ fl-operat tal-Power Station il-ġdida ta' Dellimara. U għamel dan l-appell fil-Parlament kif il-bieraħ intemm id-dibattitu dwar il-budget tas-sena d-dieħla li kien ippreżentat mill-Ministru Tonio Fenek fl-14 ta' Novembru li għadda. Franco De Bono ma jaqbilx ma' deċiżjoni li ħal-bord tal-MEP għal-ġimgħa li għaddiet meta vvota favur li l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara titħaddem bil-heavy fuel oil, l-iktar żejt li jniġġes. Fil-Parlament Franco De Bono appella lill-Gvern biex juża l-gasoil għaliex dan huwa l-iktar fuel li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. F'Malta bħalissa hawn delegazzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa li qed tinvestiga min hu responsabbli wara li mwiet ta' migranti regolari li ħarbu mill-Afrika wara l-kunflitt fil-Libja. L-investigazzjoni qed titmexxa mill-membru tas-Senat Olandiż Tinek Estrik li f'dawn il-jumejn għandha skedat fost l-oħrajn numru tal-laqat mal-Forzi Armati u mal-immigranti regolari li waslu wara Jannar. Minn studju li kien sar fl-2004 minn Michael Pugh, akademiku li jispeċjalizza fl-immigrazzjoni regolari, jirriżulta li ta' kull sena qed jitilfu ħajjithom mal-2000 persuna matul il-vjaġġ mill-Afrika lejn l-Ewropa. Din is-sena fi żmien il-kriżi tal-Libja huwa stmat li tilfu ħajjithom 1500 persuna li kienu qed jippruvaw jaħarbu mill-Afrika. Għadu rrappurtat nieqes xejn Robert Mallija ta' 25 sena li der l-aħħar f'San Pawl il-Baħar. Il-Pulizija qed titlob l-għajnuna tal-pubbliku biex jinstab dan il-ġuvni li huwa twil 6 piedi u xarum 10. Il-ġuvni huwa ta' statura medja u l-aħħar li raħ xi ħadd huwa kien liebes ġakketta blu flok gris u qalzit iswed ta' tracksuit. Kollox matul din is-sena 13-il persuna ġew irrappurtati nieqsa. Fl-Iżvezja tifel ta' 10 snin ammetta li qatel tifel ta' 4 snin billi fgaħ b'ħabel li kien qed jaqbeż bih wara li kellhom argument. It-tifel ta' 4 snin kien hemm fis-16 ta' Ottubru li għadda meta kien qed jilgħab barra l-appartament li kien joqgħod fih mal-familja tiegħu. Aktar minn 35 uffiċjal kienu qed jinvestigaw dan il-każ li fih minn tal-anqas 65 tifel u tifla ta' bejn il-5 snin u l-15-il sena ġew interrogati. Fl-Iżvezja ma jistgħux jittieħdu passi kontra tfal taħt il-15-il sena għalhekk issa l-każ se jgħaddi f'idejn uffiċjali tas-servizzi soċjali. It-temp għandu jkun waqt iż-żbieħ li jsir pjuttost imsaħħab kultant, viżibilità tajba. Riħ moderat mill-punent tal-biċ li jsir lokalment moderat għal ftit qawwi kultant, idur mill-punent ma jistru jsir ftit qawwi għal qawwi aktar tard fil-għaxija. Baħar moderat b'imbagħad baxx mill-majjistran li jsir baxx mill-biċ. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas temperatura 14 grad. Dik tal-baħar 19 grad Celsius indiċi UV 2.